Għall-ewwel darba fl-istorja tal-Commonwealth qed isir il-Commonwealth Women's Forum, forum li qed jieħdu sehem fih mal-450 mara minn kull qasam tas-soċjetà. Nisa li ġejjin mit-53 pajjiż membru tal-Commonwealth. L-għan tal-Women's Forum huwa li jagħti spazju lin-nisa jitkellmu dwar oqsma differenti li jolqtuhom direttament. Iċ-chairperson tal-forum, Claire Cassar, qalet li minn dan il-forum se joħorġu set ta' proposti dwar temi varji li se jiġu preżentati lil kapijiet tal-istati membri tal-Commonwealth. Ħafna proposti, hemm proposti fuq il-soċjetà ċivili, irġifieri fuq id-drittijiet tan-nisa pereżempju, illi nindirizzaw il-fatt li l-bniet m'għandhomx ikunu infurzati imġiela li jiżżewġu meta jkunu ta' età għadhom żgħira, ġifieri forced marriages. Għandek issues bħal female genital mutilation li għadhom isiru f'ċertu pajjiżi. Għandek issues oħrajn bħal fatt illi m'hemmx edukazzjoni għal id-dritt tal-edukazzjoni għal bniet f'ċertu pajjiżi oħra tal-Commonwealth. Fit-tnedija ta' dan il-forum, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar l-importanza u l-għajnuna li pajjiżna jagħti lin-nisa. Fost oħrajn biex wara l-edukazzjoni jitħajru jidħlu fid-dinja tax-xogħol, jisibu karriera u javvanzaw fiha. Il-Prim Ministru fakkar kif pajjiżna dejjem kien minn ta' quddiem biex jagħti drittijiet lin-nisa u sostna li l-ħidma l-iktar opportunitajiet ugwali se tissokta. Dan anki permezz ta' miżuri bħal Child Care Centers b'xejn li jgħinu lin-nisa fid-diffikultajiet li jsibu ta' kuljum. Il-President ta' Malta, Mary Louise Coleiro Preca, saħqet kif żieda fil-parteċipazzjoni tan-nisa f'pożizzjonijiet ta' tmexxija tista' tejjeb il-paċi u s-sigurtà globali. Dan għaliex in-nisa jistgħu joffru perspettiva differenti fid-dialogu interkulturali. Hija tkellmet dwar l-ugwaljanza bejn is-sessi u kif dan jista' jwassal biex jispiċċaw l-istereotipi u rwoli soċjali marbuta ma' sess jew ieħor. Fil-Commonwealth Women's Forum ħadet sehem ukoll Mart il-Prim Ministru. Michelle Muscat tkellmet dwar kif permezz tal-Women's Forum in-nisa jistgħu jitalmu minn xulxin u jaqsmu l-esperjenzi tagħhom dwar kif irnexxew fis-soċjetà. Żiedet li l-Women's Forum irid jindirizza wkoll lil dawk in-nisa li ħajjithom ma kienx daqshekk faċli u kellhom diversi sfidi qudiemhom, fosthom l-ommijiet li għandhom it-tfal b'diżabilità jew l-ommijiet li għandhom lulidhom il-ħabs. Dawn ukoll huma nisa ta' ispirazzjoni u kuraġġ, saħqet Michelle Muscat.